Bosta identifikaw il-Furjana ma' triq Sant'Anna u l-Fosos. F'dawn il-jiem iżda l-attenzjoni f'din il-lokalità iddur fuq l-akwata magħrufa bħala Balzonetta. Faċċa tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija kollox lesta ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' San Patrizzju. Ir-rabtiet bejn il-Furjana u l-Irlanda huma profondi. Ma' TVM News is-Sindku tal-Furjana Nigel Holland spjega li jibda biex iċ-ċelebrazzjonijiet ta' San Patrizzju jsiru fit-triq il-Konservatorju fejn fis-seklu 20 Irlandiż li kien joqgħod Malta organizza l-ewwel ċelebrazzjoni fl-apert f'Malta ta' din il-festa. Kien hawn Irlandiż kellu Bara u Jimmy Dowdall u dak kien jagħmel ċelebrazzjoni s-soldati Irlandiżi li kienu arwolati ma' reġimenti Ingliżi kienu jiġu biex jagħmlu dik ċelebrazzjoni. Iżda rabtiet storiċi tal-Furjana mal-Irlanda huma ħafna aktar. Il-Furjaniżem laqma tal-Irish. Is-Sindku Holland spjega li hemm żewġ teoriji dwar kif seta' ġie dan il-laqam. Fl-1895 kien ġie l-primat tal-Irlanda, il-Kardinal Malcolm Logue, u l-Furjaniżi tawh merħba kbira. U fil-fatt il-banda Vilena tagħna waslitu anke sal-Moll għax kienu fi-triqtu lejn Ruma. U jingħad li qallhom bil-merħba li tawh "You are truly like the sons of Ireland." U ġejna tal-Irish. Il-Furjaniżi tant ħabbew lil Kardinal Logue li kkommissjonaw inkwatru tiegħu li sal-lum għadu mdendel fis-sagristija tal-Knisja Arċipretali u Parrokjali ta' San Publiu. Imma l-laqam tal-Irish seta' ġie wkoll minn logħba futbol ta' ħbiberija li ntlabet fl-1905 li żgur li minnha il-Furjaniżi adottaw l-aħdar bħala l-kulur tagħhom. Kellna logħba famuża bej Floriana u reġiment Irlandiż tal-Armata Ingliża, Royal Dublin Fusiliers, u fit-tmiem mill-logħba daw l-Irlandiżi taw flokki tħodor bojot għax il-Furjana dak iż-żmien kienu jilagħbu bi flokkijiet ħomor ħodor. Rabt oħra mar-Irlanda huma l-Fosos tal-Furjana. Anke l-Fosos tal-Furjana organikament saru fi żmien l-Ingliż il-Fosos ta' quddiem il-Knisja, imma kien gvernatur Irlandiż Kattoliku dak iż-żmien ma tantx kienet komuni. Sir Richard Morrow Ferrell li fi żmienu sar anke l-Fosos tal-Furjana. Is-Sindku Holland qal li rabtiet tal-Furjana mal-Irlanda għandhom ikomplu jissaħħu billi fost l-oħrajn għaddej proċess biex il-Furjana tagħmel ġemellaġġ ma' belt Irlandiża. L-attivitajiet ta' San Patrizzju fil-Furjana il-ħadd jibdew mill-10 ta' filgħodu l-qudiem.